Id-deċiżjoni tal-Gvern Laburista li jibqa' jwebbes rasu favur il-ħatra ta' Kummissarju tal-Standards mingħajr bżonn ta' żewġ terzi tal-Parlament jibqas perikolus ferm għal pajjiżna. Hekk iddiskrivih l-editorjal ta' The Malta Independent hekk kif it-tnejn fil-Parlament għadda l-vot favur il-mekkaniżmu l-ġdid biex inħatar Kummissarju tal-Standards. L-editorjal jgħid li l-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Standards taħt George Hisler kien l-uniku istituzzjoni f'dawn l-aħħar snin li kienet taħdem kif suppost. Hisler kien magħruf bħala dik il-persuna eżemplari li kienet tinvestiga u tippubblika l-affarijiet eżatti kif inhuma. U hawnhekk fejn l-editorjali qajjem tħassib dwar jekk kienx għal din ir-raġuni li l-Gvern Laburista rrid lil Hisler jitlaq minn din il-pożizzjoni tant kruċjali għal pajjiżna. Fil-maġġor parti ta' drabi s-suġġerimenti ta' George Hisler li ħarġu minn kull rapport li sar dejjem spiċċaw fuq l-iskaffa. Bil-Gvern ta' Roberta Bella jagħtihom il-ġeb qisu xejn mhu xejn. Il-Partit Nazzjonalista propona 3 persuni għal kariga ta' Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Bil-Gvern Laburista jibqa' jirrifjuta l-ismijiet proposti mill-Oppożizzjoni. Issa dan ifisser li l-Gvern jista' jaqbod jażel lil min iridu għal din il-kariga mingħajr bżonn ta' voti biż-żewġ terzi tal-Parlament. Dan il-mekkaniżmu issa jispeċifika li jekk ma jitlaħaqx bil wara żewġ voti l-Kummissarju għall-Standards ikun maħtur b'maġġoranza sempliċi. Il-Prim Ministru qed jibqa' jinsisti fuq li ukoll isem li ressa għal din il-kariga, dak tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi.